Iż-żwiet huma sodisfatti li fl-aħħar ġimgħat beda x-xogħol fuq il-Knisja ta' Santa Katarina. Għan-nies ta' dan ir-raħal din il-Knisja għandha valur enormi, iżda din hi waħda mill-knejjes madwar il-pajjiż illi l-valur tagħha imur lil hinn mill-konfini tal-lokalità, anke għaliex inbniet bejn is-snin 1692 u l-1720. Ir-restawr isir riżultat ta' finanzjament pubbliku taħt it-tmexxija tad-Direttorat tar-Restawr. Dan ukoll bl-involviment tal-Kumpanija Taljana Salvatore Pitrolo li jintażlet wara sejħa l-offerti. Id-direttura Restawr Norbert Gatt spjega d-dettalji ta' dan il-proġett li huwa wieħed minn kullana fin-nofsinhar tal-pajjiż. Il-proġett b'kollox jiġifieri se jkun qed idum 16-il ġimgħa. In-nefqa globali hija mistennija li tlaħħaq mal-115,000 euro. Nixtieq ngħid ukoll li barra minn dan il-proġett id-direttorat bħalissa għaddej b'diversi inizjattivi ta' restawr f'diversi lokalitajiet. La darba l-proġett ikun lest il-Misraħ taż-Żejtun jerġa' jkollu dan il-monument arkitettoniku fl-aqwa tiegħu u m'hemmx dubju li n-nies tar-raħal se jkunu sodisfatti ferm. Għalina żwiet nkun dejjem aħjur, għax kemm jiġu turisti hawn fil-ġimgħa kbira jiġu mal-4,000 turist il-proċessjoni biss. U li s-sekretar pa' z-Zejtun jan nifrħu biħana u xinu u ġej minn fej ġej. Basta z-Zejtun. Z-Zejtun sewa ġej jibqa l-dak tijak, raħal tijak, għartu għalidek. U dwar il-pjan mifrux tal-Gvern fil-qasam tar-restawr enfasizza l-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici li tenna li fis-snin ġejjin il-Ministeru tiegħu u d-direttorati li jaqgħu taħtu se jkomplu jagħtu spinta lil dan l-aspett tal-identità Maltija. Fl-aħħar leġislatura aħna bdejna r-restawr jew temmejna r-restawr fuq iktar minn 80 sit differenti li jibdew minn forti sa kappelli, minn niċeċ sa swar ta' kilometri sħaħ. Illum qegħdin hawnhekk iż-Żejtun fejn qegħdin nirrestawraw faċċata importanti illi hija l-iktar waħda esposta l-elementi tal-parroċċa li hija parroċċa importanti fis-sawt tal-pajjiż. B'hekk pajjiżna jkompli ħares lejn dak li ħallew missirijietna u ngħadduh lill-ġenerazzjonijiet tal-ġejjieni b'mod li bħala Maltin qatt ma ninsew minn fejn tlaqna.